kien lum 15 li il-bord il-ġdid tal-Ermalta ħad deċiżjoni li jiġi terminat l-impjieg ta' 58 ħaddiema mill-lukanda Selmun Pelis. Illum dawn il-ħaddiema inataw la' vista sensja. Fistqarrija l-General Workers Union ikkundannat laġir tal-Management tal-Ermalta u jesed din id-deċiżjoni bħala tal-mistħija il-General Workers Union għalet ah li fissijat li għaddew kella laqa wieħed mis-xerreja prospettivi tal-Lukanda l-istqar li kien għadu interessat li jixtri s-Selmun It-tkeċċija ta' dawn il-ħaddiema qed titqis bħala l-ewwel deċiżjoni drastika liħa il bord il-ġdid tal ermalta Malta mit ċermen chairman Louis Farrugia. Ħafna mill-ħaddiema sensjati kienu ilhom 30 sena jaħdmu hemm. Dawn kien ilhom 14-il sena ma u żieda u l-overtime li kienu għedin jadmu kienu għed jitħalsu għalieħ b'sija sija u kwart dan biex suppost jienu l, l kumpanija fid dawl ta' kif sviluppat din il-kwistjoni, il-General Workers Union setla għal l ħaddima tal-Lukanda Selmun u l-familji taħħom nar li ġej fid-disaw nofsta fil-ħodu.